Tfajjel ta' 13-il sena irnexxielu jikseb kwalifika fil-kompjuter li normalment jiksbuha żgħażagħ u adulti li jkunu aktar maturi u avvanzati fl-edukazzjoni tagħhom. Ismael Zammit li għandu ambizzjonijiet kbar f'ħajtu beda kors mal-Istitut tal-Edukazzjoni ICE u temmu b'suċċess wara li xtaq jimraħ aktar minn dak li kienet jitgħallem l-iskola. Ma' One News, Ismael spjega li l-imħabba lejn it-teknoloġija, b'mod partikolari l-kompjuter, nibtet fih sa mill-età tenera ta' 4 snin, fejn saħansitra id-dar qatt ma kien jilab bil-ġugarelli, imma kien dejjem ikun irid jilab bil-kompjuter. Qal li malli wasal biex jibda s-sekondarja, ħass li t-tagħlim tal-informatika ma kienx biżżejjed għalih. Kien hawn li permezz tal-għajnuna li ngħata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni, Ismael beda kors fl-IT Essentials li kien jinvolvi 14-il suġġett dwar kif jinbena ċertu apparat tal-kompjuter, tindif fl-istess magna, troubleshooting, formatting u saħansitra anke networking fejn wara kellu jagħmel 4 testijiet u 2 eżamijiet oħra sabiex jingħata ċ-ċertifikat. Mistoqsi minn One News dwar din il-kisba, bit-bissima fuq fommu Ismael semma kif għad baqalu ħafna x'jitgħallem. Nħossni kburi, dejjem hemm iżjed x'nitgħallem. Allura mhux ħanħalli billi għamil dan ħanieqaf hemmhekk, ħankompli nistudja. Għal Ismael l-imħabba lejn il-kompjuter qiegħda dejjem tidħol fil-font, b'mod partikolari fis-suġġett ta' networking, fejn spjegalna kif huwa qed jaspira sabiex eventwalment jilħaq inġinier ta' networking. Mistoqsi fi kliem sempliċi x'jinvolvi dan ix-xogħol, Ismael qal li minn fejn ikun qiegħed jaħdem huwa jkun jista' jsolvi problema teknika ta' persuna li tkun f'lokalità differenti. Inti meta ċempel customer service, inti jkollok is-sistema, ikollok l-informazzjoni fuq in-nies u tara x'għandhom eżatt problema u jekk il-problema mhix ma tistax tafas buttuna u hekk tista' tidħol iżjed in-depth u tirranġalhom l-affarijiet. Ismael, Janet Zammit, esprimiet is-sodisfazzjon li bina tela tarġa' oħra fid-dinja tal-informatika li tant għandu għal qalbu. U dejjem rrid li ikollu xi ħaġa differenti u li rrid jagħmilha. Allura niddiskriviha mhux ħaġa li ssir kuljum, mhux ħaġa normali li tkun kuljum. U għamilt minn kollox biex għamel li rrid jagħmel. U jħossu kuntent u sodisfatt u għanitu ħafna li jagħmilha. Issa naraw ta' quddiem.